Nselmulkom u nistidnukom għal-programm tal-Front Matin l-Umu tas-CNI mi għandir Sami Mejla, il-Chairman tal-Front. Xi ġranet ilu smajna l-aħbar il-President tal-Istati Uniti tal-Amerika, Trump, irid jixtri il-gżira ta' Greenland. Kienet aħbar li sorprendiet in-nies sa ċertu punt, għaliex mhix l-ewwel darba li l-Istati Uniti tal-Amerika ħatfu f'idejhom gżejjer u xejjeġ ta' pajjiżi oħra. Ma jinsa nsaqsi l-sieħbi, x'idillu dwar din l-idea li l-Istati Uniti trid tixtri pajjiż ieħor. Eżattament. L-ewwel nett il-President Trump mhuwiex l-ewwel President tal-Amerika li rid jixtri Greenland. Trump huwa t-tieni President għaliex fin-1946, eżatt wara l-gwerra dinjija, il-President tal-Amerika Truman, Harry Truman, ukoll offra lid-Danimarka li jixtri Greenland, għax kienet tagħmel mad-Danimarka l-gżira ta' Greenland, u offra li ħallas bid-deb. Dak iż-żmien li taħallas $100 miljun f'deb għall-gżira ta' Greenland. U rieda il-Gvern Amerikan biex juża bħala bażi militari. Il-Gvern tad-Danimarka ma aċċettax li jbiħħielu, imma aċċetta li ħalli jagħmel bażi militari hemmhekk. U kif qed inti dott hija l-politika tal-Stati Uniti u tan-NATO illi jippruvaw jaħtfu gżejjer biex jagħmluhom fortizzi militari. U għalhekk tolqot fil-fatt il-kwistjoni ta' Greenland tolqot anke lilna, issa nispjega aħjar. Greenland għalkemm hija gżira kbira, għandha popolazzjoni żgħira, 50,000 ruħ kollox. L-Amerikani użaw il-bażi militari li kellhom hemmhekk fi Greenland bil-moħħbi poġġew il-missili nukleari hemmhekk mingħajr ma qalu lil ħadd, kienu legali skont il-ftehim li kellhom mad-Danimarka ma setux ipoġġu l-missili nukleari. Allura kif nafu? Għax fin-1968 ikkraxxa ajruplan tal-gwerra Amerikan fuq kellu 4 bombi nukleari u li ħafna radiation ukoll u mhux splodow dawn ma waħda minnhom sallum għadhom ma jafux fejn qiegħda. Ġifieri tista' timmaġina allura l-użu militari mill-Istati Uniti u n-NATO ta' din il-gżira. Issa kif għedt l-Istati Uniti u n-NATO hija l-politika tagħhom li jippruvaw jaħtfu gżejjer lilin mit-territorju tagħhom biex jużawhom bħala fortizzi biex ikunu jagħmlu gwerer minn fuqhom u tajjeb li nsemmuhom. Fil-1898 l-Istati Uniti ħatfu ġiex gruppi ta' gżejjer, ħatfu l-Hawaii, daħlu fil-Hawaii tagħna u ħatfu wkoll Puerto Rico. Puerto Rico, grupp ta' gżejjer ukoll, il-Hawaii fil-Paċifiku u Puerto Rico fl-Atlantiku. Puerto Rico kien tal-Ispanjoli, l-Istati Uniti iġġieldet ma' Spanja biex fost affett oħra ħadet Puerto Rico, mhux biex teħlishom u tihom il-libertà lin-nies ta' Puerto Rico, imma biex toħodhom u daw illum huma ġiex fortizzi militari, ġiex gżejjer jintużaw bħala fortizzi militari mill-Istati Uniti u min-NATO. Fin-1944 l-Istati Uniti ħatfu l-gżira ta' Guam u ta' Midway fil-Paċifiku. Daw kienu okkupati mill-Ġappuniżi u l-istess l-Amerikani keċċew lill-Ġappuniżi mhux biex jeħelsuhom u l-poplu ta' Guam mituh l-indipendenza, imma biex flok jaħkmuh il-Ġappuniżi jaħkmu huma lill-poplu ta' Guam u jużawhom għall-gwerra. Fil-fatt fil-gwerra tal-Vjetnam il-gżira ta' Guam l-iktar l-intużat mill-Amerikani biex minn hemmhekk ikunu jistgħu jattakkaw lill-poplu tal-Vjetnam. L-aħħar każ ta' ħtif ta' gżira biex tintuża bħala fortizza mill-Istati Uniti u min-NATO kien il-każ ta' Diego Garcia. Diego Garcia gżira fl-Indian Ocean
kienet kolonja tal-Ingilterra, bħalma konna aħna u Malta. Fin-1968 l-Ingliżi iddeċidew li jitilqu minn din il-gżira u flok tawa l-indipendenza bħalma ħadu l-indipendenza ħafna pajjiżi oħrajn inkluż Malta għaddewa l-Istati Uniti allura ġew qed jgħaddewa lin-NATO. Għar minn hekk malli l-Istati Uniti mbagħad ħadwa f'idejhom u bdew jibdlu fortizza militari jagħmlu l-ajruporti u affett oħra bħal dawn. Lill-poplu ta' din il-gżira għalulhom issa intom ma qasirdukom hawnhekk, avolja l-artakom, għallhom ma xaħna irridu fortizza biss u ħajkonna nkeċċukom minn din il-gżira. U daw qabdu lill-poplu ta' Diego Garcia, ftit eluf ta' nies għax gżira żgħira din, b'xi daqs Malta bej wieħed u ieħor, u firxuhom ma' gżejjer oħrajn fl-Indian Ocean insomma u daw. U daw naturalment marru l-qorti il-rati kollha dinjin tawhom raġun għax da n-NATO m'għandha l-ebda dritt taqbad taħtaf gżejra tkeċċ in-nies hemmhekk biex tuża bħala fortizza. Imma l-Istati Uniti u n-NATO qalu aħna b'saħħitna ma jimpurtanix mir-rule of law, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar qalu aħna nikmandaw aħna u hawnhekk u wasallhom għadhom jużaw bħala fortizza. Issa dan kollu jinteressana l-ewwel nettax il-paċi fid-dinja tinteressa l-kulħadd anke lilna. Però iktar u iktar tinteressana issa għal raġuni illi u di semmejni ftit ilu. Illi l-gvern Malti bħalissa l-gvern Laburista f'Mejju li għadda, eżattament fl-14 ta' Mejju li għadda, ifferma ftehim magħruf bħala l-European Union Military Mobility Pact. Illi l-Malta ġabna bħal ftit bħal daw il-pajjiżi li semmejna. Fortizza militari tal-Unjoni Ewropea u tal-Istati Uniti u kollu tan-NATO. U dan sar kollu baxbax mingħajr għajjat ta' xejn u mingħajr dibattitu fil-Parlament u mingħajr vot u mingħajr kollox. Dan għal-ftehim il-Gvern Laburista daħħal il-poplu Malti fih fost affarijiet oħra u min irid jaqraħ sewwa jsibu fuq l-internet dan għax il-medja Maltija, medja ċensurata kollha kemm hi aqqas ħadd ma semma xejn dwaru. Dan ħalli naqra però jiena partijiet minnu dal-ftehim. Da jgħid, roads and bridges must take weight and size of heavy military equipment. Ġifieri Malta qed ikollha netwerk ta' toroq illi jkunu kbar u b'saħħithom biżżejjed biex l-equipment militari, t-tankijiet tal-gwerra, il-karjes li jġorru l-missili, dawn ikunu vetturi kbar ħafna, it-toroq tagħna ikunu jifilħu għalihom. Mbagħad ikompli jgħid dal-ftehim to ensure military units and equipment are in the right place at the right time, regardless of whether they are deployed in an EU or NATO context. Ġifieri ftehim ma jorbotx il-Malta li tintuża militarment biss mill-Unjoni Ewropea imma anki mill-Istati Uniti u l-pajjiżi tan-NATO. Ftehim jgħid ukoll li eventwalment Malta titneħħi r-restrizzjonijiet biex is-soldati u l-armamenti ikunu jistgħu jidħlu Malta, ma jkunx hemm bżonn viża, ġifieri jaqbdu jiġu ma jkollhom bżonn jitolbu permess ta' xejn. Mbagħad l-ar waħda li hemm hija illi l-Unjoni Ewropea u n-NATO jistgħu jużaw il-Malta għal azzjonijiet militari illi l-mixtut tal-Unjoni Ewropea, l-mixtut ta' Malta, ġifieri il-Gvern Rabat illi Malta tista' tintuża biex minn Malta in-NATO tagħmel attakki militari fuq pajjiżi oħra fl-Afrika, fil-Middle East, band oħra. Pajjiżi li aħna nkunu ħbieb magħhom ma jkunu għamlulna xejn u minn Malta isiru attakki fuqhom. Dan huwa ovvjament il-kontra eżatt tal-politika tal-Peret Mintoff. Jiena niftakar li meta Mintoff kien qed jiddiskuti l-ftehim mal-Ingliżi
li wara 7 snin bat jitilqu minn Malta, u jdu jħallsu tal-li jitilqu minn Malta, għamellhom kondizzjoni li anke waqt li qegħdin għax jistużaw Malta biex jattakkaw pajjiżi ġirien tagħna, dan huwa l-oppost tal-politika tal-Peritmentov. Issa da kollu sar. Mingħajr mal-gvern mar fil-Parlament biex jiġi diskuss dal-ftehim. L-ewwel nedda ma kellu l-gvern Laburista ma kellu l-ebda obbligu illi jidħol fih. Għaliex, għax mhux il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea daħlu, d-Danimarka, pereżempju, ma daħlitx, il-Finlandja ma daħlitx, l-Irlanda ma daħlitx, l-Ingilterra ma daħlitx fih. Ġifieri da daħħalna fih il-gvern Laburista b'kapriċċ ma nafx huma l-iskopijiet tiegħu. Kollox inkiss bil-mod il-mod. Dal-ftehim sar biex ikisser dak kollu illi ħaddem għalih il-Peritmentov tul il-karriera politika tiegħu. Peritmentov tu kellek tgħid isma' għax ħadem il-Peritmentov għal Malta. 50 kliem. 50 kliem tgħid illi Mentov ħadem biex wara 2500 sena Malta tintuża fortizza tal-Barrani, kif għadna kif spjegajna, kif intuża Puerto Rico, kif intuża diġà Greenland u ħatibqa' tintuża. Kif qiegħda tintuża Diego Garcia, Guam u daw il-Gżejjer u dawna n-NATO u l-Amerika jużawhom militarment, ikunu l-bot mixtut tagħhom biex ikollhom iktar faċilità li jistgħu jattakkaw pajjiżi oħra u li jekk jiġu attakkati ma tiġix attakkata l-ewwel l-Istati Uniti, imma jiġu attakkati l-Gżejjer stess bin-nies li ikun hemm fihom. Da kollu ifisser ukoll illi il-politika fuq il-Mediterran hija l-oppost issa, il-politika li mixi biha il-Gvern Laburista hija l-oppost tal-politika dwar il-Mediterran illi bena Mentov, bil-forsi tinfakkar hawnhekk illi Mentov fuq il-Mediterran u s-sigurtà l-iktar li enfasizza kien fuq id-diżarm. U din hemm l-istorja ta' Helsinki, tkellimniha kemm il-darba hawnhekk, u għamel gwerra ġdida kbira għamel Mentov f'Helsinki biex jorbot illi jibda proċess ta' diżarm fil-Mediterran. Dal-ftehim illi gvern daħħalna fih il-kontra. Dan huwa ftehim illi ħajżid l-armi fil-Mediterran, ħajżid l-armi f'Malta, ħajpoġġi lil Malta bħala mira wkoll leġittima ta' pajjiż imbagħad jekk Malta tintuża militarment biex minha jsiru attakki fuq pajjiżi ġirien, aħna ħankunu wkoll mira ta' attakki minnhom lejna. Bħal dak li qallu ma ġelidniex gwerer taħat ieħor biżżejjed matul daw l-2500 sena. U dan hija xi ħaġa li żgur li l-ewwel nett il-poplu Malti għandu jara, għaddi vera kollox sar on the quiet, kollox inkiss u kollox iċċensurat minn media. Mhux kieku l-media kienet tissemmihom dawn. Anki jien biex aħna biex indunajna biha di kważi accidentalment tfittex u tara. U importanti illi dal-ftehim jitkisser u jitqatta kemm jista' jkun malajr. Issa kif edna id-darba l-oħra meta tkellimna fuq dal-ftehim li semma sieħbi, m'hemmx dubju li ftehim bħal dan huwa kontra il-politika ta' Malta skont il-Kostituzzjoni ta' Malta tagħna illum. Għaliex Malta kif edna diversi drabi hija marbuta rid irrofta li tieħu sehem f'kull alleanza militari. U hemm ċaru tont fil-Kostituzzjoni ma nistgħux inħallu ġo pajjiżna qatt ta' soldati ta' forzi militari ta' pajjiżi oħra. Dawn huma projbiti espressament fil-Kostituzzjoni. U jekk jiġri dan, inkunu qegħdin niksru il-Kostituzzjoni tagħna. U l-poplu m'għandux iħalli li jsir dan li tinkiser il-Kostituzzjoni iktar u iktar meta dawn l-affarijiet ifissru is-sigurtà tal-poplu tagħna għax kif qal sieħbi jekk aħna nieħdu sehem fi ġlied ma' ħaddieħor ikollu raġun li jattakka lilna.
U Malta ssir ukoll target tal-attakki terroristiċi illi jsiru fil-pajjiżi oħra tal-Punent, tal-Unjoni Ewropea, anki tal-Istati Uniti tal-Amerika, kif rajna fl-attakk għat-Torri Main ta' New York. Issa bdejna bil-Greenland. Issa barra dak kollu li għarsieħbi dwar dan il-pajjiż, tajjeb li ngħidu wkoll li dan il-pajjiż huwa l-ewwel pajjiż illi kien imsieħeb fl-Unjoni Ewropea u li l-poplu permezz ta' referendum iddeċida li ma jibqax fl-Unjoni Ewropea u bħala riżultat tal-vot ta' dak il-referendum Greenland ħarġet mill-Unjoni Ewropea. Għaliex Greenland kienet tagħmel parti mid-Danimarka, meta d-Danimarka issieħbet fil-Unjoni Ewropea iddeċidiet li tissieħeb fin-1972. U allura Greenland saret parti mill-Unjoni Ewropea għax kienet parti mid-Danimarka. Imma mbagħad Greenland ingħatat l-awtonomija minn Danimarka. U fil-1982 sar referendum ġewwa Greenland u l-poplu ta' Greenland, il-maġġoranza, iddeċidiet li Greenland għalkemm tija parti mid-Danimarka ma' autonomous, reġjun autonomu, toħroġ mill-Unjoni Ewropea u fil-fatt fil-1985 Greenland ħarġet mill-Unjoni Ewropea. Ara aħna qed nitkellmu fuq il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, il-Brexit. Imma ma qed ninsew li fil-1985 kien hemm pajjiż ieħor li ħareġ mill-Unjoni Ewropea kif qed ngħidu Greenland. U tajjeb li nfakru għax dan huwa pajjiż gżira żgħira kif qal sieħbi, il-popolazzjoni mhijiex iktar minn ta' 56,000 dak kollu, u li irnexxielu joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Issa kif irnexxielu il-poplu ta' Greenland joħroġ mill-Unjoni Ewropea. U kif se jirnexxielu il-poplu tar-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, popli ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, għandhom id-dritt u għandhom il-fakultà li jiddeċidu li joħorġu mill-Unjoni Ewropea. Bissa illum mhux se nitkellmu fuq il-ħruġ mill-Unjoni Ewropea ta' pajjiżna u ta' pajjiżi oħra, se nitkellmu fuq l-Ingilterra iva, dik ħaġa li tolqotna immedjatament. Imma l-importanti li ngħidu li Greenland hija l-ewwel pajjiż li kienet membru tal-Unjoni Ewropea u li l-poplu ddeċidi li joħroġ u fil-fatt ħareġ mill-Unjoni Ewropea kif qed fil-1985. U dan huwa tajjeb għaliex xi snin ilu aħna konna insistejna illi dak li jagħmel il-poplu ta' Greenland għandu jagħmlu il-poplu tal-gżira ta' Għawdex. U għedna, jekk Malta il-maġġoranza trid tissieħeb fl-Unjoni Ewropea, ikun tajjeb għall-Awċin li jaħsbu li kollhom l-awtonomija minn Malta, ikunu ma' Malta imma autonomi, u jagħmlu bħal poplu ta' Greenland joħorġu mill-Unjoni Ewropea. Għaliex? Għax il-regoli, limitazzjonijiet u xkiel tal-Unjoni Ewropea jekk Għawdex joħroġ mill-Unjoni Ewropea ma jkunx iktar jorbot lill-Għawdex il-limitazzjonijiet, il-liġijiet, l-xkiel tal-Unjoni Ewropea. Ora fil-waqt li Malta tkun marbuta bir-regoli tal-Unjoni Ewropea, parti minn Malta li hija Għawdex tkun libera, ħilsa u tista' tbiddel it-taxxi, tneħħi il-VAT, tneħħi kwalunkwa regola tal-Unjoni Ewropea għax tkun barra mill-Unjoni Ewropea.
U dak ikun l-aħjar sitwazzjoni għall-lawċin għaliex fil-waqt li jkunu parti minn Malta jkunu qed igawdu libertà sħiħa li jmexxu l-gżira tagħhom mingħajr il-kundizzjonijiet li tagħmel l-Unjoni Ewropea, mingħajr il-xkiel tal-Unjoni Ewropea, mingħajr il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea u tista' dvarja kemm trid ir-regoli tagħha u tgħix fil-libertà kif qed jgħixu il-poplu ta' Greenland meta ħarġu mill-Unjoni Ewropea. Issa li qed nitkellmu fuq ħruġ mill-Unjoni Ewropea, ma nistgħux ma nitkellmux fuq is-sitwazzjoni llum tar-Renju Unit. Fej hemmhekk hemm kwistjoni kbira dwar mhux jekk ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, għax dak diġà deċiż 3 snin ilu fir-referendum li sar fir-Renju Unit fej maġġoranza ta' fuq minn 2 miljuni ivvutaw li r-Renju Unit għandu joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Imma il-kwistjoni li hemm hija dwar se jkunu ir-relazzjonijiet tal-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea wara li l-Unjoni Ewropea wara li l-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Issa kif kulħadd jaf, il-gvern preżenti tar-Renju Unit huwa deċiż il-Renju Unit għandu joħroġ mill-Unjoni Ewropea fil-31 ta' Ottubru li ġej. Se jsiru attentati kbar fil-Parlament tal-Renju Unit biex ma jħallux li dan isir jekk ma jintleħaqx ftehim mal-Unjoni Ewropea bil-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Issa, meta il-Parlament jiddeċiedi illi r-Renju Unit ma joħroġ jekk ma jsirx ftehim, jiġifieri joħroġ mill-Unjoni Ewropea imma bi ftehim, dan ikun ifisser illi jekk il-Parlament jorbot lill-Unjoni Ewropea, lill-Renju Unit b'dan il-maniera, li l-Unjoni Ewropea tkun f'pożizzjoni li tiddetta x'ikun il-ftehim. U l-gvern tal-Renju Unit għandu raġun illum jinsisti illi m'għandix ir-Renju Unit tkun marbuta illi bil-fors irid isir ftehim għal ħruġ tal-pajjiż mill-Unjoni Ewropea għaliex dik ir-rabta tfisser li l-Unjoni Ewropea timponi l-kondizzjonijiet li trid. U fost dawn il-kondizzjonijiet l-iktar ħaġa li tolqodna hija din. Se jiġri mill-prodotti tal-Renju Unit fis-swieq tal-Unjoni Ewropea. Illum dawn jistgħu jidħlu mingħajr tariffi, mingħajr xkiel ta' dwala. Issa ninsew il-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea u nikkonċentraw fuq pajjiżna. Il-prodotti tal-Renju Unit jidħlu f'pajjiżna mingħajr xkiel ta' dwala u mingħajr ebda dazju fuqhom. Jekk ma jsirx il-ftehim bil-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea, jidher li l-Unjoni Ewropea se timponi illi id-dazzi fuq il-prodotti li joħorġu mir-Renju Unit għas-swieq tal-Unjoni Ewropea. Mela, il-prodotti tal-Renju Unit li jinbiegħu għaw Malta jekk tkompli din il-politika skifuża tal-Unjoni Ewropea li timponi d-dazzi fuqhom sempliċement għax il-Renju Unit ma jkunx ftehim magħha u ma tħallix illi dawn il-prodotti ikomplu jidħlu fis-swieq Maltin għall-konsumaturi Maltin mingħajr dazju ikunu fisser il-prodotti Ingliżi li l-poplu Malti jixtri kollha jorow bil-prezz għax ikun hemm id-dazju fuqhom li timponi l-Unjoni Ewropea b'dik li magħrufa bħala il-Common External Tariff. Jiġifieri id-dazji li l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jimponu fuq prodotti li jidħlu fis-swieq tal-Unjoni Ewropea minn pajjiżi li jkunu barra mill-Unjoni Ewropea. Mela l-politika skifuża tal-Unjoni Ewropea u sfortunatament
Malta ida tieħu sehem din il-politika se tfisser li l-prodotti tar-Renju Unit li jinbiegħu fis-swieq Maltin għal konsumaturi Maltin, għal Maltin u Għawċin se jolgħu fil-prezz. U li huwa iktar għar. Min se jieħu id-dazzju? Mhux il-Gvern Malti, għal dak ikun dazzju li jkun dovut, irid imur għall-Unjoni Ewropea. Mela il-poplu Malti se jħallat prezzijiet ola. U żieda fil-prezzijiet mhux se jgawdihom il-Gvern Malti, il-poplu Malti, imma se jmorru għall-Unjoni Ewropea. Xuha dazzi li l-Unjoni Ewropea timponi fuq il-prodotti li jitlu fis-swieq tagħha. Jiddispjaċina li m'għandniex iktar ħin biex inkomplu nfissru din is-sitwazzjoni. Nispera li jkollna okkażjonijiet oħra fil-ġimgħat li ġejjin. Nirringrazzja l-sieħbi li ħasem, nirringrazzjakom li ħadtu seguna u nitolbukom tkomplu seguna kurnata ħamis fid-9:30 fil-għaxija, il-programm ikollu repetizzjoni s-sibt. U nfakrukom dejjem biex taraw il-website tal-Front ma Tuner Umu u tas-CNI. Inselmulkom.